Tajjeb ħanaddu għal qari veru qasir, però kif ngħidu l-essenza fil-fliexken iż-żgħar. Żewġ versi mill-littra lill-Ebrej li tkellmu dwar il-tmexxija tal-Knisja u r-relazzjonijiet ta' bejnietna. Ftakru fil-mexxejja tagħkom li jkellmukom kelmet Alla, ikkonsidraw ir-riżultat tal-imġiba tagħhom u immitaw il-fidi tagħhom. Obdu lill-mexxejja tagħkom u sottomettu għalihom għax huma jinviġilaw fuq irwieħkom bħala dawk li jagħti roddu kont. Sabiex jagħmlu dan bil-ferħ u mhux jokorbu għax inkella dan ikun żvantaġġjuż għalikom. Amen. Tajjeb, tafu daqs il-aħwa li kull tim għandu il-coach tiegħu. Tajjeb, ġabra ta' tobba għandhom il-professur fuqhom, skola għandha s-surmas tagħha u wkoll pajjiż għandu l-gvern biex imexxih. Kull fejn hemm in-nies miġburin flimkien fi gruppi hemm xi tip ta' tmexxija. Tajjeb, u l-istess ħaġa fil-Knisja ta' Kristu. Knisja hija d-dar tal-ħaj. Tajjeb, għandek familja allura kultant tiltaqaf ġabriet żgħar bħal tagħna, kultant ukoll ġabriet li jgħoddu bl-eluf. Frattant Alla ħaħseb sabiex dak li jiġri bejnietna meta aħna niltaqgħu flimkien u hija xi ħaġa sabiħa. U Alla jrida li aħna niltaqgħu flimkien regolarment illi il-ġabra tagħna flimkien tkun ordnata u dixxiplinata. Tajjeb, ordnata, kollox qed isir bl-ordni bil-galbu, mhux bl-addoċċ, imma wkoll bil-dixxiplina. U ċoe nafu għalfejn neżistu u nafu wkoll x'inhuwa l-għan tagħna. Tajjeb, u hemm ukoll min qiegħed ifakkarna f'dal affarijiet, jimmotivana u jmexxina. Tajjeb, altrimenti jekk ma jkunx hekk il-Knisja tisfaxxa. Bħalma tim mingħajr coach ovvjament kulħadd jibda jgħaddas rasu u jagħmel dak li jfettillu. Il-Knisja hija soċjetà tajjeb, l-unika soċjetà fid-dinja illi aħna ma neżistux għalina nfusna. Neżistu għal dawk li għadhom barra. Ftakru għadin. Intom id-dawl tad-dinja. Intom il-melħ tal-art. Għal ħaddieħor. Rridu nissaħħu aħna, rridu nkunu dawl jiddi fid-dlamijiet sabiex ħaddieħor jara id-dawl tajjeb u allura jersaq u jħaddan il-Vanġelu illi huwa t-tama tagħna f'din id-dinja mitlufa. L-apostli ħadu ħsieb bħalma kienu il-mexxejja oriġinali tal-Knisja sabiex wara li huma imutu il-knejjes lokali ġabriet ta' ansara bħalma aħna hekk tajjeb ikollhom tmexxija effettiva. Hemm il-kwalifiki għal mexxejja fil-Bibja tajjeb u pereżempju Pawlu l-Titu meta kitiblu dik littra qasira fil-bidunet tagħha jgħidu għal din raġuni ħallejtek fi Kreta. Kreta hija gżira fl-istess baħar Mediterran tagħna tajjeb. Ħallejtek fi Kreta sabiex tirranġa l-ħwejx li jonqsu u taħt il-presbiteri f'kull belt bħalma ddereġejtek jien. Mela kien hemm dawn il-kongregazzjonijiet, però sa dak il-ħin kienu għadhom bla tmexxija uffiċjali. U Pawlu hemmhekk ra nuqqas. Allura rridek li inti tirranġa l-ħwejġ li jonqsu. Knisja kapaċi tkun Kristjani miġbura flimkien u jkunu knisja, però ma jkunux knisja kif rida Alla. Alla jrid ikun hemm tmexxija. Allura biex taħtar jew tordna presbiteri f'kull belt. Tajjeb? Il-mexxej fil-Knisja, difatti, fit-testament il-ġdid jissejħu b'diversi ismijiet. Tajjeb? Jissejħu mexxejja, għadna kif rajnija, ftakru fil-mexxejja tagħkom, obdu l-mexxejja tagħkom, fis-sens ta' ħakkiema. Hemm nies li f'dan is-sens qegħdin jiggvernaw. Għandhom ħajdu hekk it-tmun f'idejhom. Tajjeb, però huma l-aktar imsejħa presbiteri. Presbuteros bil-Grik tista' tfisser raġel xieħ. Kif qed insir jiena. Però fis-sens li huma rġiel ta' esperjenza
nies ta' esperjenza li jafu d-differenza bejn l-lemin u x-xelluk, bejn il-ħażen u t-tajjeb. U allura nies maturi biżżejjed biex jiggwidaw lil ħaddieħor. Huma msejħu wkoll soppristanti. Il-kelma tradizzjonali hija isqof. Ma overseer, episkopos tfisser wieħed li qiegħed jassess fuq ħaddieħor għal ġid tiegħu. Bħalma għandek missier illi jassess fuq uliedu, tajjeb mhux bħala pulizija, imma għal ġid tagħhom. Dak huwa dejjem l-iskop. Allura għandna l-soppristanti, għandna r-rajja, terminu teneru ħafna, dak ir-raj li jħobb in-naċ tiegħu, vera? Jiena r-raj tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. U l-istess ħaġa Ġesu għandu rajja taħtu biex iservu ħalli jiggwidaw u iħarsu il-merħla tiegħu. Rajja għallima, il-mexxej jissejħu għallima għaliex ir-rwol l-aktar importanti tagħhom apparti amministrazzjoni kif x'namlu bil-bini, x'namlu bil-fond finanzjarju dal-affarijiet kollha, il-responsabilità ewlenija tagħhom hija li jgħalmu l-kelma talla. Jgħalmu l-kelma talla. Pawlu Timotju għallu isħaq f'waqtu barra minn waqtu, xandar il-kelma. U ma msejħin ukoll bdoti, għandek il-bdot il-pilota fuq il-ġifen tajjeb li qiegħed bit-tmun tajjeb il-ġifen qed jieħdu fejn jixtieq jieħdu biex waslu mod sikur fil-port tiegħu. Ma wkoll msejħa amministraturi, però isimgħu din issa qatt mhuma msejħin assessin. Mnejn ġid l-idea? Bdiet fil-bidu tas-seklu 3, Ċiprianu l-ewwel wieħed mis-Santi Padri, bdiet l-idea li bħalma kienu assessin fil-Testament il-Qadim, il-mexxejja fil-knejjes għandhom ukoll jissejħu assessin. Jiena fil-konverzazzjoni tiegħi man-nies, kultant saqsuni għalhom fil-knisja tagħkom m'għandkomx assessin? U jiena ngħidilhom m'għandna xejn ħlief assessin. M'għandna xejn allura hemm dik m'għandna xejn għax aħna Kristu kostitwiena saltna ta' assisin. Il-Knisja hija ġabra ta' assisin li qegħdin iservu lil Alla fil-qima, fis-servizz, fl-imħabba ta' bejniethom, fl-evanġeliżmu. Assisin Hierius qatt mija użata għal mexxejja fil-Knisja. Waħda mid-differenzi allura enormi u ġvera illi hemm bejn il-Knisja Kattolika u l-Knejjes Evanġeliċi. Kristu l-assis il-kbir tagħna illi iva id-dixxipli kollha tiegħu huma magħrufa bħala assisin. Frattant fil-ġemat bħal-mija tagħna tajjeb hemm bżonn ikun hemm il-mexxejja. Tafu sewwa għandna il-ħuna Andrea, il-Joseph, il-Joe, il-Jonathan u jien magħhom illi flimkien naraw illi kollox imur sewwa. Dan rridu nagħtu kont l-Alla għal tip ta' tmexxija illi qegħdin neżerċitaw, però il-muftieħ għal tmexxija tajba u effettiva hija għandha tkun bl-imħabba. Jekk m'hemmx imħabba, tista' tagħmel x'tagħmel, inti tinstema' biss bħala ċimblu iżarżar, bl-imħabba. Jiġifieri bl-iskop li kull ma nagħmlu u kull ma niddeċiedu nagħmlu ħaġġi tagħkom. Okay? Pawlu l-Korintin li kienu kongregazzjoni pjuttost imqarba, għalilhom u jiena bil-qalb kollha nonfoq u nintefa' għalikom. Għalkemm aktar ma ħobbkom inqas inkun maħbub. Kultant din hija xi ħaġa ironika illi dak li kun tħobbu flok ma jirrispondi inqas jitbiet minnek. Pawlu kien les però illi avolja ħabtuh, avolja minawlu l-apostolat tiegħu xorta waħda qal aktar ma ħobbkom
inqasmu ma' pero jiena les dejjem illi nonfoq u nintefa' għalikom. Dik hija naħseb jiena l-atteġġjament tajjeb illi kull mexxej irid iżomm quddiem għajnejh. Ħanibdew naraw xi wħud mill-responsabbiltajiet importanti tal-mexxejja fil-Knisja. L-ewwel nett il-mexxejja jinviġilaw. Invigilator f'sala tal-eżami kollha tafu naħseb jiena xi darba doqtuh u kultant kien iddejjaqni jiena kien jiġi jittawal biex nara x'in nikteb. Jew darba fl-eżami tal-arti biex jara x'qegħdin Pitter kienet iddejjaqna ħafna għaliex kienet iddeffes imnieħru tajjeb messu jissorvelja u jara li m'hemmx abbużi. Però mhux iżejjed imbagħad. Mhux iżejjed. Aħna ma nemnux f'shepherding, ċertu pastors jindaħlulek anke fil-but tiegħek. U titturihom kemm iddaħħal biex tagħti id-deċmi u aktar mid-deċmi, ma nemnux fiha din. Natukom il-prinċipji, nagħlmukom u il-servizz ta' kull mulej għandu jkun minn rajkom. Xi ħaġa li hija sforzata ma toġġ. Tajjeb? Allura irridu ninviġilaw għax huma jinviġilaw fuq erwieħkom. Nixtiequlkom ilkoll is-saħħa fiżika, però mhux kompitu tiegħi noqgħod ngħidlek kemm ħadd jieħu vitamini u carbohydrates kuljum. Dika għandek is-sens komun, għandu wkoll is-sens komun, ninviġilaw fuq irwieħkom, fuq il-ħajja vera tagħkom. L-interess tagħna hija li verament taslu fid-destin mixtieq tagħna l-ġenna. Ninviġilaw fuq irwieħkom. Pietru jgħid l-istess ħaġa. Iraw il-merħla tal-Alla fostkom, jgħidilhom il-presbiteri. Irawha. Billi tissorveljawha, żommu l-għajnejn u l-interess tagħkom fuqha. Mhux għax imġelin, imma volontarjament. Smajtuha? Kull darba volontarjament. Skont ir-rieda tal-Alla. Lanqas brejba għal qlieħ materjali, iżda bil-ħeġġa. Għandek mela, idealment, mexxejja entużjasti, mexxejja li huma imħeġġin sabiex jaraw ix-xogħol tal-Alla jgħaddi l-qudiem, javvanza, jikber. Imbagħad ukoll il-mexxejja jridu jgħalmu. Kif ġaħat il-tagħlim fi kwalunkwe knisja kristjana huwa kruċjali. X'tagħlim qiegħed jingħata? L-ewwel qed ikun tagħlim bibliku, tagħlim strettament bibliku. Kwalunkwe tagħlim ieħor ma nix nabuh anzi jkun taħsara. Pawlu meta tkellem fuq il-doni spiritwali li aħna nemmnu fihom bil-qalb kollha u nħeġġukom biex teżerċitawhom flimkien u ma' xulxin. Pawlu jgħid li xuħud ta' bħala apostli, xuħud profeti. Dawn iż-żewġ doni illum m'għadhomx eżistenti għaliex. L-apostli u l-profeti kienu il-pedament tal-Knisja. L-apostli xandru, il-profeti xandru l-Vangelu fl-ewwel seklu wara l-Ġesu tal-allura fis-smewwiet u bil-kitbiet tagħhom dak li aħna nsibuh it-Testament il-ġdid, tajjeb, ħallewna pedament biex aħna nibnu fuq dik il-verità li huma nfushom xandru. Ora pedament poġġiet darba imbagħad tibni fuq dak il-pedament. Tajjeb? Allura li xuħud ikunu apostli u xuħud profeti, missa wkoll xuħud evanġelisti u xuħud raja u għalliema. L-evanġelisti huma dawk li x-xogħol tagħhom huwa aktar dirett lejn nies mitlufa li għadhom barra mis-saltna tal-Alla. U qegħdin jilħquhom bil-Vanġelu, qegħdin ixandrulhom l-Evanġelju. Tajjeb? Meta għandek imbagħad raja u għalliema huma aktar il-responsabilità tagħhom li jieħdu ħsieb il dawk li huma diġà fis-saltna tal-Alla. Aħna nitwieldu mill-ġdid, Alla wellidna mill-ġdid. Tajjeb? Imma trabi. U tarbija tittieħu ħsieba, tittindokra, tittalifa, vera, il għaliex mhix kapaċi tissopravivi waħedha. Waħda mir-raġunijiet kbar għal Alla qiegħed il-mexxija fil-Knisja biex ikunu għalliema għat-tagħmir tal-qaddisin għax-xogħol tal-Ministeru. Qegħdin l-iskop tagħna huwa li nimmobilizzawkom, tajjeb, nippruvaw narfu magħkom x'inhuma l-abbiltajiet li tagħkom Alla biex intom taqdu f'ministeru speċifiku. Nieħu pjaċir, ħafna minnkom diġà intom involuti.
Nirringrazzja l-Alla illi iva sibtu ħanejdu hekk il-post tagħkom f'din il-kongregazzjoni. Tajjeb? U da kollu nagħmlu għall-edifikazzjoni tal-ġisem ta' Kristu biex aħna nissaħħu flimkien. Nissaħħu flimkien. Tajjeb? Meta inti tweġġa' il-ġisem kollu qisu kollu jiġbed l-attenzjoni tiegħu fuq fejn għandek imweġġa'. Sew kija idek jew saqajk, vera? Ġisem marradi mhux ħajmur fuq ix-xogħol, mhux ħajmur għax-xogħol. Tkun ġisem b'saħħtu biex jipproduċi, biex ikun effettiv. L-edifikazzjoni biex il-ġisem jinbena sakemm naslu l-koll għall-unità tal-fidi. Xi ħaġa li aħna naqblu ħafna bejnietna, vera? Ħafna naqblu bejnietna. U tul is-snin qatt ma kellna kontroversi bejnietna fuq xi kwistjonijiet li naqraw dwarhom b'nadi oħra. Tajjeb? Dik l-unità tal-fidi hija sabiħa u rridu mmantnuha. Efesini jgħidna li għandna nagħmlu l-almu kollu tagħna biex nippreservaw l-unità tal-fidi. Okay? Però sakemm naslu għall-unità tal-fidi, l-unità 100% mhix hemmhekk, vera? Mhix hemmhekk. Għandna xi punti żgħar maqblux bejnietna, però bit-tagħlim ħanaslu għall-unità tal-fidi u tat-tarif ta' binalla għal raġel komplut. Ġifieri kwalunkwe knisja, sew kija ta' Efesu, ta' Smirna, ta' Pergamu, ta' Tjatira, illi u tagħna hawnhekk, tajjeb, għandha xi difetti. Il-mexxejja għandhom allura jaraw kif se jsew dawk id-difetti. Sakemm sabiex ma nkunux aktar infantili, ma nkunux aktar tfal ċkejknin. Tifel ċkejk impressjonaħ b'kollox. Vera jew le? Ma rrid ikun jista' disċerniment li narfu dak li qed nisimgħu fuq il-medja, dak li qegħdin naqraw. Jaqbel mal-verità tal-Alla jew le? Għax ma jaqbilx m'għandniex bżonnu. Ma nkunux iktar infantili mwadbin lawnu li mill-imwieġ u mġorri minn kull rieħ ta' dottrina bil-brikkunaġġi tal-bnedmin, bil-malizzja tagħhom flit-trikkjar seduċenti. Hemm ħafna trikkjar hemm barra. Aħna bħala Kristjani Ġesu iżomna kontabli illi nonoraw kelmtu. Idu nonoraw kelmtu. Bil-mod il-mod qegħdin nitgħallmuha, vera bil-mod il-mod, tajjeb, linja fuq linja, ftit wara ftit, però qegħdin nitgħallmuha. Sabiex imbagħad ma nkunu kapaċi nitkellmu l-verità bl-imħabba u nikbru f'kull aspett fih li hu r-ras ċoe Kristu. Mela wieħed mill-rwol importanti tal-mexxejja hija li jgħallmu. Tajjeb biex tkun kapaċi tagħlem tistudja, titfannat, tidħol fija, tittodos fil-kelma. Tajjeb sabiex imbagħad mill-milja tal-qalb jitkellem il-fom. Tajjeb, imbagħad hemm rwol ieħor illi inwissu. Dina diffiċli tagħmilha fil-żmien tal-lum f'soċjetà li tiftaħar li hija tolleranti, però fil-fatt hija permissiva. Permissiva ġifieri ħalli l-ħadd ieħor jagħmel li jrid. Ħallina nkun nista' nagħmel li jrid ukoll. Aħna m'hemmx hekk. Aħna nemmnu li nsabu taħt il-liġi tagħna. Alla tagħna liġi. Alla jina nonorawh billi nobdu dik il-liġi. Mhux billi nobdi l-kapriċċi ta' moħħi u li nagħmel li fettili. Allura x'inhu biex wissu Pawlu lil Titu wieħed mill-kollegi tiegħu qallu li presbiteru għandu jkun attakkat, attached, marbut, ja kelma soda, marbut mal-kelma fidila skont it-tagħlim, sabiex ikun kapaċi kemm jeżorta, jinkoraġġixxi bid-dottrina l-korretta, kif ukoll jikkonfuti il dawk li jikkontradixxu. Mexxejn ikun kapaċi. Ilek jiġi wieħed jgħidilna jiena ma nemminx fit-Trinità, nkun kapaċi nurih li Alla huwa ta' bilħaq wieħed fi 3 persuni, l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nkun kapaċi nurih. Jew jgħid li Ġesu mhux vera qam minn belli mwiet, nkun kapaċi nurih li vera Ġesu qam fiżikament minn belli mwiet. Ġifieri fil-waqt li nagħmlu b'mod pożittiv, idu nkunu u s-sapportuna meta nagħmlu hekk. Fejn naraw li hemm il-periklu, tajjeb noħorġu sikek moħbija. Biex iwissu,
biex niftħulkom għajnejkom minn nasess li mifruxa madwarna fis-soċjetà tagħna. Pawlu meta kellem lil presbiteri ta' Efesu għall-aħħar darba, għallilhom fost wieħed oħra għodu attenti għalikom infuskom u għall-merħla kollha. L-ewwel nett qassu fuqkom infuskom biex tkun kapaċi taqassu l-merħla kollha li fiha l-Ispiritu Santu għamilkom soppristanti, overseers, biex tiraw il-Knisja tal-Alla li akkwista b'demmu stess. Jiena naf li wara tluq tiegħi se jitlu fostkom il-pub feroċi li ma jifrankawix lil merħla. U dan rajnieh fl-istorja tal-Knisja kemm kien hemm profeti u għalliema folots vera li b'diskors seduċenti, b'diskors mellisi jiġbdu l-nies warahom. Le. Tridu taslu biex tkunu tafu x'temnu u għalfejn temnu hekk il-għaliex hekk ta' bilħaq tajt l-Iskrittura imqazza. Il-presbiteri fil-Knisja huma kontabbli lejn Alla. Fl-aħħar mill-aħħar, infatti ġagbu jgħid li ma jsirux ħafna minnkom għalliema il-għaliex intom l-għalliema ħajkunu kundannati b'kundanna aktar stretta. Alla se jitlob kont aktar strett minn dawk illi huma mexxejja fil-Knisja tiegħu. U ma jinviġilaw fuq irwieqhom bħala dawk li għad iroddu kont. Għad iroddu kont. Lil min? Lil Alla. Pawlu jgħid li Alla ħatarkom soppristanti. U Pawlu nnifsu jgħid infatti dwaru nnifsu illi hekk il-bniedem imissu jikkonsidrana bħala servi ta' Kristu u amministraturi tal-misterji tal-Alla. Servi. Tajjeb, wieħed mill-ikbar bnedmin li qatt għex Ġwann il-Battista, x'jingħad dwaru kien hemm raġel mibgħut minn Alla. Raġel. Ma rridx inkun magħruf bħala aktar minn raġel. Raġel, iva, li għandu l-biżgħat Alla u li jixtieq jgħallem it-triq tal-verità l ħadd ieħor. Servi ta' Kristu u amministraturi tal-misterji tal-Alla. Aktar minn hekk f'dan ir-rigward huwa rikjest mill-amministraturi illi wieħed jinstab fidil. Smajtuha? Mhux li nagħmlu joġobna u li narawh qed jaħdem u li huwa effettiv, għax kieku naqbdu x'qed isir fil-medja tajjeb bħala reklamax qed jiġbed in-nies, in-nies dwar wara xi imorru u nagħmlu bħalhom. Ma nagħmlux hekk aħna. Ma nagħmlux hekk. Pereżempju, ħafna knies jaqgħu għan-nasba għan-nas illi illum in-nies tant saru bla paċenzja, kulħadd bil-mobile, kulħadd tek. Illi pried katta 3 kwarti ma jissapportija. Allura nagħmlu serminezz ta' 10 minuti, mhux iktar minn 10 minuti, biex ma nitilfulhomx l-attenzjoni. Meta Alla jikkmanda ripetutament illi l-Knisja għandha titgħallem bix-xandir tal-kelma. Faċilment nħarsu barra u naraw x'qed jagħmlu ħadd ieħor nikkupjawhom. Le, il-mandat tagħna huwa differenti. Alla tagħna kelmtu dik il-kelma torbotna. U allura l-amministratur irid jinstab fidil. Ma nistgħux naffordjaw illi nibdew indaħlu gadgets, gimmicks u dak li qed isir barra biex minn għalina nikbru. Le. Alla għandu l-metodoloġija tiegħu u il-mexxej irid ikun fidil għalija. Laħu tafu sewwa illi fiha nnifsi jiena m'għandi ebda awtorità fuqkom. Ora, nifhmu din? Fiha nnifsi bħal Pawlu Mizzi m'għandi ebda awtorità fuqkom. Ja biss il-kelma tal-Alla li għandha l-awtorità fuqkom. Ħafna nies jabbużaw minna din. U jibdew isejħu li nfushom il-midluk tal-mulej u sebaħ u dalam u ma tistax tmissni, ma tistax tikkontradixxini. Ma tistax tikkontradixxi l-kelma tal-Alla. Mhux lili. U narfu allura anke minn dan li għadna sissa kemm ir-relazzjoni bejn il-mexxejja u l-membri hija kruċjali.
jekk għandek mexxejja li jiġbdu f'direzzjoni u l-membri għandhom pjanijiet oħra, ovvjament il-ħassib tiċrita u ħajkun hemm firda f'dik il-kongregazzjoni. Relazzjoni bejn mexxejja u membri hija kruċjali għas-saħħa spiritwali tagħna u għall-unità tal-ġisem. Vers 17 infatti jgħidlek illi għodu għalihom obduhom sabiex dan jagħmluh bil-ferħ u mhux jokorbu. L-ar ħaġa hija meta għandek mexxejja li qegħdin jagħmlu dak li jagħmlu bi-sforz mingħajr ħeġġa fejn m'hemmx viżjoni il-poplu jintilef. Jgħidilna fil-ktieb tal-Proverbji vera, fejn m'hemmx viżjoni il-poplu jintilef. Knisja għandha bżonn mexxejja fervidi, mexxejja entużjasti, mexxejja li jridu jonoraw f'kull sens u f'kull qasam il-kelma imqazza talla. Pawlu jaraf l-importanza ta' dan li bejn mexxejja u membri ikun hemm l-aqwa relazzjoni. Pereżempju fit-Tessalonkin jgħidilhom għax-x'inhi għat-tama tagħna jew il-ferħ tagħna jew il-kuruna tal-ftaħir tagħna mhux intom quddiem Sidna Ġesu Kristu fil-miġġa tiegħu għax intom il-glorja u l-ferħ tagħna. Jiena da xogħol inni nagħmlu dal-Minister il-ninwet u għal ħafna snin. U minn kmieni sar il-ferħ ta' ħajti. Il-ferħ ta' ħajti. Kien hemm sfidi, kien hemm ostakli, kien hemm problemi, mhux kollha jlebnihom kif suppost, però meta nara nies bħali illi tħobbu lil Mol Ġesu Kristu u tridu sservuh, dak huwa l-ferħ tiegħi. Il-ferħ tiegħi. Mhux tabxejn li anke Ġwanni fil-ittra qasira tiegħu jgħid m'għandix ferħ akbar minn dan milli nisma' lill-uliedi mexxin fil-verità. Bħal kull missier, il-missier huwa vera, missier Kristjan huwa vera kuntent meta uliedu stess ukoll jonoraw lil Ġesu Kristu bħajjithom, vera? Meta huma wkoll isiru dixxipli tiegħu. Missa f'sens spirituali Ġwanni qed jgħid illi għandi ulied illi nieħu pjaċir, anzi l-ikbar ferħ tiegħi huwa meta narahom mexxin fil-verità. Allura ħantikom xi direttivi espliċiti, direttivi diretti. Intom fil-rwol tagħkom bħala membri il-koll importanti, il-koll neċessarji, il-koll għandkom x'sem xtatu. Ħadd minna m'għandu jarmilju nnifsu. Ma stax il-lajn tajt jiena m'iniex issieq allura x'niswa. Le, lajn hemm bżonn tara għal ġid tal-ġisem kollu. Hekk naħdmu flimkien. U allura l-ewwel ħaġa il-membri l-awtura jgħidilhom ftakru fil-mexxejja tagħkom li kellmukom kelmet Alla. Ġifieri ftakru fil-mexxejja. Jekk naraw il-kuntest naraw li tiftakru fihom il-għax huma nies illi ma jinġarrux minn innovazzjonijiet. Id-dinja tagħna jinkollu tinbidel. Moda vera tal-ilbies tan-nisa jinkollu affarijiet ġodda. U għandna ħabta li jekk inti tkun jkollok mill-pinnur li ddur ma' kull rieħ. Għalhekk meta jgħidulhom ftakru fil-mexxejja tagħkom li kellmukom kelmet Alla. Jiġifieri ħarsu lejhom waraw kif żammew sod mal-kelma. Mhux illum jgħallmukom il-psikoloġija u l-bieraħ għallmukom il-filosofija. Huma nies stabbli, nies bibliċi. Spurgeon meta tkellem dwar John Bunyan li issa nafuh li tagħna l-avvanz għall-Pellegrin, qal da jekk taqbad labra u taqbu fejn taqbu joħroġ demm bibliku minnu. U hekk għandna nkunu. Li tmissna fejn tmissna joħroġ demm bibliku. It-tieni ħaġa ikkonsidraw ir-riżultat tal-imġiba tagħhom. Mexxejja gwappi, mexxejja ta' kwalità, mexxejja li fuqhom hemm l-għoġba ta' Alla huma nies konsistenti. Huma nies fidili lejn Alla u ffukati.
Iffukati fis-sens illi il-mira ta' ħajjithom hija li jogħġbu lil Ġesu Kristu. Pawlu fil-bidu tal-ittra lill-Galatin qal għalhekk jiena nfittex noġob il-bnedmin ma nibqax is-serv ta' Kristu. Jew ħadd toġob id-dinja, jew ħadd toġob il-Kristu. Għażel. Mexxej tal-affari tiegħu ma jippruvax joġob il-kulħadd, imma joġob il-min lil Sidu. Lil Sidu. Avolja jista' jkun disgrazzjatament li jkun hemm oppożizzjoni anke minn ħutu fil-fidi. Mexxej, tajb, joġob lil Sidu huwa affukat f'dak is-sens. Huwa affukat f'dak is-sens. Tielet ħaġa, imitaw il-fidi tagħhom. Imitaw il-fidi tagħhom. Aħna nitalmu billi nikkupjaw. Jiena din il-tattika nuża ħin kollu. L-istudenti tiegħi meta huma ħajħaltu jew se jagħmlu xi teknika ġdida fl-arti, tajjeb, l-ewwel ntihom demo. Nurihom kif issir. Imbagħad ngħidha sa ipprova għamel dak li għamilt jiena. Tajjeb hekk nitalmu. Kbar u żgħar hekk nitalmu. Tifel ċkejken li jisma' da jitgħallem jidaj. Tifhem ċkejken illi għalmuh jgħid it-talba ta' qabel l-ikel, jgħid it-talba ta' qabel l-ikel. Aħna nies nikkupjaw, nimitaw lil ħaddieħor. Tajjeb? U allura nispiraw lil nfusna minn xulxin. Tajjeb? F'dak is-sens imitaw il-fidi tagħhom. Pietru infatti jgħid lanqas bħalli kieku biex tiddominaw fuq il-porzjonijiet assenjati lilkom, imma billi tkunu eżempji għal merla. Nafu kemm jiswa għalkemm kultant ma narawx effettiv mill-ewwel, però l-eżempju ikaxkar, vera ikaxkar. Eventwalment tkun qed timbena dik il-trust, dak l-afdar, meta wieħed qed jarak miexi fil-biża' talla. U qed jarak tħobb, li kapaċi taħfer, li kapaċi vera tibqa' miexi fis-sod. Hemmhekk qed tagħti l-eżempju illi ta' bilħaq ħalli impatt fuq dak li jkun. Ħaġa oħra, obdu lill-mexxejja tagħkom jgħidilna. B'lingwaġġ l-aktar ċar, obdu lill-mexxejja tagħkom. Aħna niltaqgħu regolarment u niddiskutu diversi affarijiet li jkunu qed jiġru kemm barra kif ukoll fil-kongregazzjoni tagħna u sikwit nieħdu deċiżjonijiet. Tajjeb, iżda dak id-deċiżjonijiet huma deċiżjonijiet noħduhom mhux bla doċċ, noħduhom fid-dawl tal-kelma talla, noħduhom bit-talb. Tajjeb, però xi ħadd irid jiddeċiedi. Vera? U allura hemmhekk da parti tagħkom hemm l-ubbidjenza. Jew l-awtur ifissirha mod ieħor, issottomettu għalihom, kunu suġġetti għalihom. Jiġifieri taraf li hemm xi ħadd illi huwa superjuri fuqek, mhux għax huwa aħjar minnek bħala bniedem, imma għax għandu rwol, vera, għandu rwol bħalma il-coach. Mhux ħajqgħod jgħid lit-tim jiena aktar intelligenti minnkom. Le, x-xogħol tiegħu huwa li coachja. Il-plejers huma li jilagħbu l-logħba. Okay? Is-sottomettu għal nkunu suġġetti għalihom. Fil-parentesi, kunu suġġetti għalihom sakemm dak li qed jgħallmukom huwa bibliku. Niftehmu? Importantissima. L-istess ħaġa bħalma Pawlu jgħid lit-tfal ċkejknin. Obdu lill-ġenituri tagħkom fil-mulej. Importanti. Dejjem qatt maħna Alla qatt ma jsejħilna nagħmlu xi ħaġa kontra l-liġi tiegħu. Jgħidilna biex nobdu lill-gvern, vera? Obdu il-gvern huwa istitwit minn Alla, kwalunkwe gvern huwa istitwit minn Alla. Tajjeb? Però meta l-farawn il-gvern ħareġ digred biex il-trabi subien jitħallew barra biex imutu, tajjeb il-qwiebel Lut ma bdewx lill-farawn u sewwa għamlu. U sewwa Alla bierek lill-qwiebel talli ma bdewx. Ma kellhom ebda obbligu li jobdu liġi ħażina li toħodha direttament kontra l-liġi talla la toħtolx. Miftehmin. Ġifieri rridu nobdu sakemm huma bibliċi. Għalhekk Luqa faħħar ħafna lil Berejani
Tajjeb għaliex semaw il-Pawlu jitkellem, semaw jippriedka, però mbagħad marru jiċċekkjaw fl-iskritturi kuljum biex jaraw dak li kien qed jgħid kienx minnu jew le. Importanti, dan l-ispirtu Berean idu nikkoltivawh fostna. Ftakru kemm il-Knisja matul iż-żminijiet żelqet fin-niexef. Żelqet b'mod l-aktar patenti, b'mod l-aktar ovvju, u ħadd ma jitkellem. Għaliex? Għax l-iskrittura kienet traskurata. Ma nistgħux naffordjaw li aħna nagħmlu l-istess żbalji tal-passat biex vera. L-awtur ikompli biex jgħid ukoll illi itolbu għall-mexxejja tagħkom. Itolbu għall-mexxejja tagħkom. Ħafna drabi taħdem il-kontra din, intom tiġu tgħiduli itolbu jekk jogħġbok itlob għal talja u t-talija. Tajjeb. U hekk għandu jkun. Però wkoll illi intom titolbu għall-mexxejja tagħkom. Għaliex għax huwa korp, huwa ġisem wieħed u l-koll kemm aħna għandna bżonn lil xulxin. Littra l-Lut, infatti il-vers ta' wara, vers 18, l-awtur jgħid itolbu għalina, għax aħna nemmnu li għandna kuxjenza tajba billi rridu ngħixu onestament f'kollox. Qed jgħidhom il-motiv tagħna huwa tajjeb, però għandna bżonn it-talb tagħkom biex il-mulej jaqwina, biex il-mulej jistabilina ħalli ma naqtawx jisna. Ma nibqaw infendu l-qoddim. Itolbu għalina, kemm importanti. Pawlu jirrepetija fid-diversi jitri tiegħu, jgħid l-Efesin, jgħid l-Kolossin, diversi knejjes, itolbu għalina. Ftakru fil-ktajjen tiegħi jgħid. Irridu neżerċitaw dal-misteru importanti illi intom titolbu għal-mexxejja tagħkom. Hawnhekk għandi leaflet li konna ħriġnieh 3 snin ilu, itolbu għal-mexxejja fil-Knisja. U għandkom 14 punt, ta' jista' jiżdiedu kemm iridu, ta' 14 punt biex jgħinukom kif titolbu għalina. Biex it-talb tagħkom ma jkunx biss mulej għejn il-mexxejja tagħna u daqshekk. Mela, kif titolbu? Biex il-virtujiet ewlenin il-fidi t-tama u l-imħabba jkunu espressi b'mod prominenti fil-karattru tagħhom. Biex ifittxu jogħġbu l-Alla mhux il-bnedmin, biex ikunu rġiel eżemplari tal-familja u ħobbu lil martom u jkunu missirijiet eċċellenti, biex ixandru l-kelma tal-Alla bil-fedeltà, bl-unzjoni tal-ispirtu, b'konvinzjoni u b'mħabba, biex ikollhom il-kuraġġ wissu jwidbu bis-sensittività u ħlewwa meta meħtieġ, biex iżommu l-prijoritajiet tagħhom xierqa, dedikati għal kelma u t-talb, biex jipperseveraw bis-sabar u fi kwalunkwe suċċess jibqgħu umli dejjem grati li Alla u jkomplu jwettqu l-ministeru tagħhom bil-ferħ. Qegħdin hawnhekk. Ħuduhom wara li nispiċċaw gwida prattika biex tabilħa hawnhekk f'dan is-sens tobtu għall-iskrittura. Itolbu għall-mexxejja tagħkom. Fina nfusna aħna dgħajfin. Fina nfusna nitkaħlu ġoħajt mill-ewwel. Ja biss il-grazzja tal-Alla li żonna. Ja biss il-grazzja tal-Alla, l-fedeltà tiegħu li dwarha kantajna dal-għodu. Kbira hija l-fedeltà tal-Alla. U l-istess mod allura mbagħad il-mexxejja iva jitolbu għal membri tal-Knisja. Tajjeb, ma tgħaddix ġurnata li jiena nitlob għalikom. Nitlob hija importanti. Allora, kif Alla jista' jbierek l-isforzi tagħna bħala mexxejja meta minix qiegħed nappella lil Alla biex tabilħaq iberikkom, biex jaqlakom minn kwalunkwe vizzi, biex irawhom fikom il-virtujiet eċċellenti tal-imħabba tal-fidi. Vera? Importanti. Pawlu hekk għamel. Kważi f'kull ittra li kiteb jgħid lil dawk li jkunu ħajrċevuha kif qed jitlob għalihom. Kolossin, pereżempju, kapitlu 1 vers 9. Minħabba fekk ukoll mill-jum li smajna bikom, aħna ma waqafniex milli nitolbu għalikom u nissipplukaw il-Alla. Sabiex timtlew bit-tarif tar-rieda tiegħu. Pawlu jrid mela illi kull Kristjan ikun mimli bit-tarif ta' Alla x'irid minni. X'irid minni personalment minn ġurnata għall-oħra. Mimlijin bit-tarif tar-rieda tiegħu f'kull erf u den spiritwali. Ġifieri mhux li biss li tkun taf il-Bibja akademikament bħalma titgħallem il-Franċiż u l-bioloġija. Imma li dak li qed titgħallem taraf issarfu, taraf titraduċih
f'ħajja ġusta u qaddisa minn ġurnata l-oħra. Dak huwa l-erf u den spiritwali. Ħalli timxu denjament tas-sit toġbuh f'kull rispett, tagħmlu l-frott f'kull opra tajba u tikbru fil-konoxxenza tagħha. Xi kwalità ta' talb vera? Kwalità ta' talb mill-aqwa, mill-aqwa. Mhuwiex talb għall-intietef għad-dettalji, ma talb biex il-Knisja timmatura, tgħaddi l-qudiem issir ta' bilħaq imsaħħa b'kull seta' jgħid, skont il-potenza glorjuża tiegħu, ħalli tiksbu kull perseveranza u paċenzja. Ħafna din irridu nrawmuha fina. Alla jrid jagħmilna iffortifikati fl-ispirtu tagħna, mhux li nċedu, mhux li neħbew frokna, mhux li nkunu timidi quddiem id-dinja. Imma għandna messaġġ ta' tama ġenwina lin-nies. U dan rridu ngħaddulhom. Jekk maħniex perseveranti, maħniex ħanagħmlu dil-biċċa xogħol, mhux vera. Epafra wkoll li probabbilment kien wieħed mill-presbiteri fil-Knisja ta' Kolossi, Pawlu jgħid dwaru isalli għalikom Epafra li wieħed minnkom il-sir ta' Kristu Ġesu dejjem jitqabad għalikom fit-talb. It-talb għalih ma kienx sempliċement quiet time ta' 2 minuti. Imma kien serrija, kien struggle. Tant xtaq mingħand Alla li Alla jbierek u jissoda il-kongregazzjoni maħbuba għalih f'Kolossi. Dejjem jitqabad għalikom fit-talb sabiex tieqfu kompluti u assigurati fis-sħiħ fir-rieda kollha t'Alla. Mexxejja l-aktar li jridu xirrid minnkom illi intom timxu skont ir-rieda t'Alla u toġbuh f'kollox. Għalhekk importanti mela l-aħwa biex nibdew nikkonkludu illi iva. Ġesu qal issejħu ħadd fostkom għalliem, issejħu ħadd minnkom rabbi tajjeb għax għallim wieħed għandkom. F'dak is-sens Ġesu x'rid jgħallimna? Ġesu ma jridx fil-Knisja jkun hemm ġerarkija. Tajjeb ta' lajċi. Dawk huma mhux importanti, lajċi dawk. Issa ħalli li Alla kemm il-darba jsejjaħ il-poplu tiegħu il-lajċi tiegħu, il-poplu tiegħu. Il-lajċi, mbagħad l-assessin, mbagħad il-kappellani, mbagħad l-isqof, mbagħad l-arċisqof, mbagħad il-kardinali, mbagħad il-papa. Dik jasellum ivvintat mill-bnedmin, jasra. Ivvintat mill-bnedmin. Alla għandu poplu wieħed, il-kol kemm aħna aħwa. Il-kol kemm aħna, ma nieħu xejn għalija jekk sejħulix pastor, sejħuli Pawlu. U jiena sejħilkom bl-ismijiet tagħkom. Però irrispettawna bħala mexxejja tagħkom. Mhix qed nfittex it-titlu, qed infittex l-armonija ta' bejnietna. Illi bħala Knisja niffunzjonaw skont kif irid Alla. Tajjeb għalhekk Pawlu lil-Tessalonkin jgħidilhom f'kapitlu 5 vers 12 jgħidilhom u nitolbukom ħudi. Illi tkunu tafuhom il-dawk li jaħdmu fostkom u li huma fuqkom fil-mulej u li jwissukom. Tkunu fuq irrikonoxxuhom, għarfu r-rwol tagħhom. U għozzuhom kemm tifilħu fl-imħabba minħabba x-xogħol tagħhom. Importanti. Irrid l-għożza tagħkom, nixtieq l-għożza tagħkom, nixtieq l-affezzjoni u l-ħabba tagħkom minħabba x-xogħol li nagħmlu fostkom. U żommu slim bejnietkom. Ġifieri f'kull sens fejn tidħol amministrazzjoni u tmexxija, f'kull sens l-għan huwa biex ikun hemm dik l-armonija ta' bejnietna illi ta' bilħaq ta' tiġih l-Alla. Qiegħed tonora dawn il-direttivi mogħtija lilna bir-raj il-kbir tan-naċ, qiegħed tonorhom, ftakru fil-mexxija tagħkom ikkonsidraw ir-riżultat tal-imġiba tagħhom, imitawhom, bduhom, issottomettu għalihom, itolbu għalihom. Qiegħed tikkoopera mal-membri l-oħra għall-armonija u l-effettività tal-ġisem? Dina nista' nirrispondi għajna stess iva. B'mod ġenerali nistgħu ngħidu hawnhekk għandna ċertu konvivjalità ngħidula. ċertu fraternità sabiħa ħafna. Sabiħa ħafna. Għal jkun hemm xi ħadd minna li jipprova jfarraka. L-Iskritura tgħid illi Alla
il-dawk li pruvaw jeqirdu t-tempju tiegħu għala jeqirdhom. Għaliex? Għax il-Knisja hija il-poplu maħbub tiegħu. U mistoqsija oħra, hija tidolizza lill-mexxejja tiegħek? Ħafna nies hekk jagħmlu. F'dik il-Knisja mmur għax hemmhekk hemm vera predikatur tajjeb. U attent ma tkunx qed tidolizza. Tajjeb, u jekk dak il-predikatur jitteħidlek x'tagħmel, ma tibqax Kristjan? Imma l-banda l-oħra wkoll fl-estrem li oħra hemm min jikkritika bla doċċ qisu d-delizzju tiegħu, qisu s-sejħa tiegħu din li jikkritika bla doċċ lill-mexxejja. Tajjeb? Ja. Ġieli kellna minnhom dawn ukoll. Ġifieri kull estrem huwa ħażin. Naħseb l-aħjar huwa li narfu nirringrazzaw l-Alla li poġġiena f'din il-ġemgħa. Illi kapaċi nieħdu ħsieb il xulxin, kapaċi wkoll narfu l-limitazzjoni ta' xulxin. Ebda mexxej, laqqas Pawlu nnifsu jew Pietru ma kienu xi Ursus li kapaċi jagħmlu kollox. Rridu narfu l-limitazzjonijiet tagħna infusna. Nixtieq li kont predikatur aħjar. U naf id-ġufijiet tiegħi. Frattant rridu nilqgħu l-xulxin kif jgħidilna fir-Ruman 15. Ilqgħu l-xulxin. Mingħajr ma tgħaddu ġudizzji bla doċċ fuq xulxin. Naħseb hemmhekk nkunu qegħdin tħallna f'dik l-atmosfera fejn nistgħu nsibu r-risq. Tajjeb? Dan il-mod imbagħad ta' bilħaq ingawdu dik il-Bibja sejħilha l-koinonija bejn l-aħwa. Koinonija, il-xirka, il-komunjoni u għal-Ispiritu Santu li joħloqha fostna. L-Ispiritu Santu iġibna ħaġa waħda u jġenna nirrealizzaw kemm għandna affarijiet komuni bejnietna. Għandna sit wieħed li huwa tagħna l-koll. Għandna salvatur wieħed li huwa tagħna l-koll. Għandna salvazzjoni u maħfra tad-dubiet tagħna l-koll. Vera? U allura meta narfu kemm hemm komuni bejnietna, aktar u aktar nersqu lejn xulxin u nsiru eżies f'għajnejn u f'qalb xulxin. Pawlu lill-Filippin infatti beda l-ittra tiegħu indirizzata lilhom billi qal niżżuħħaj l-Alla tiegħi kull meta niftakar fikom. Dejjem f'kull talba tiegħi għalikom il-koll. Nitlob bil-ferħ, jgħid. Nitlob bil-ferħ. Il-ferħ jridu nfittxuh, jridu ngħixuh. Imma għalfejn qed jifraħ Pawlu partikolarment, għalfejn? Minħabba s-sħubija tagħkom fl-Evanġelju mill-ewwel jum s'issa. Għal jiena ferħan għax intom ikkonvertejtu, dortu lejn Kristu, ħaddantu l-Evanġelju tiegħu u jien tagħkom bħalma intom tiegħi. Il-koinonija, il-koinonija ma sseħħx billi rridu bela kafe flimkien, imma billi nerfgħu it-tabijiet ta' xulxin, billi nħobbu li xulxin, nfittxu nkunu armonjużi flimkien. Hekk imbagħad nkun nistgħu nistennew minn Alla li ta' bilħaq iberikna. Il-għaqda, l-armonija bejn l-aħwa tant toġob il-Alla, tant toġbu. Salm 133 jgħid ara kemm huwa tajjeb u sewwa illi l-aħwa jagħmru flimkien ħaġa waħda. Ħaġa waħda. Għandna d-djar tagħna, għandna l-proprjetà privata tagħna, nirrikonoxxuha tajjeb, però issa għandna ninsabu imseħbin f'realtà ikbar. Il-poplu tagħna li qed jiġbru miż-żminijiet kollha, mill-ġnus kollha. Kemm hija ħaġa tajba u sewwa li l-aħwa jagħmlu flimkien ħaġa waħda. Hemmhekk il-mulej jagħti l-barka u l-ħajja ta' dejjem. Hemm li Alla iberikna. Laba, forsi nixtieqhom li tuġu xi iżgħat konxi hemm il-mexxejja, hemm intom immexxin minnhom. Naħdmu flimkien f'direzzjoni waħda, bil-nfittxu dejjem u f'kull każ is-salta tal-Alla u l-ġustizzja tiegħu
u nfittxu li l-missjoni tagħna inwettquha sabiex nkunu ta' bilħaq dawl għal dawk li għadhom fid-dlam. Biex noffru tama il dawk li qegħdin jgħixu f'disperament kwiet minn ġurnata l-oħra. Nkunu belt fuq għolja li ma tistax tinħeba. Amen.